50 student u 7 letturi fl-Università ta' Malta se jkunu ċertifikati għal kompetenza tagħhom fl-użu ta' programm diġitali imfittex sew fil-qasam tal-gaming madwar id-dinja. Dan bis-saħħa ta' ftehim bejn l-Università ta' Malta u Gaming Malta. Il-ftehim se jassigura ċertifikat għall-użu tal-programm Unity Game Engine. Dwar dan il-programm One News tkellem mal-professur Alex Headingley mid-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali fl-Università. Spjega l-benefiċċji li sregawdu minnhom l-istudenti. Grazzi għal dan il-pass, 50 student minn tagħna kif ukoll 7 letturi tal-Università ħajkunu trenjati fuq dan is-software li jintuża biex jikkrea l-lob. Dan is-software jintuża f'aktar minn nofs il-lob li ġew kreati mad-dinja kollha. Mela bekk meta l-istudenti tagħna ħajgradwaw mhux biss ħajkollhom il-baċellerat tagħhom, ma jkunu wkoll ċertifikati biex jkunu jistgħu jaħdmu fid-dinja tax-xogħol fil-qasam tal-lob diġitali u bekk ikunu iktar attrajenti għall-employers ukoll. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri qal li permezz ta' din iċ-ċertifikazzjoni issa l-iżviluppaturi tal-lob qed ikunu offruti l-għodod meħtieġa li jiggarantixxu suċċess fih dan l-industrija. Il-fatt li l-Università tkun ħafna aktar miftuħa, il-fatt li l-Università qed tilqa' wkoll inizjattivi ġodda anke l-istat biddel fih daqna stess hija xi ħaġa pożittiva ħafna għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-importanti. Ivan Filletti li huwa responsabbli mill-operat ta' negozji fih dan Gaming Malta qal li din il-kollaborazzjoni ssaħħaħ il-viżjoni tal-Fondazzjoni u l-Gvern sabiex dan is-settur jikber b'mod sostenibbli. Ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, fisser il-ftehim bħala sinjal ċar li l-Università qed tkompli timpenja ruħha favur l-istudenti tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.